Bejjannar u frar li għadda dħul rikorrenti tal-Gvern żdied bi ftit aktar minn 23 miljun euro biex laħħaq għal 712 miljun euro u 200,000 euro. Dan ħareġ minn informazzjoni li ppubblikaw l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Id-dħul rikorrenti sal-aħħar ta' frar fisser żieda ta' 3.3%. L-NSO spjega li din iż-żieda ġiet fost l-oħrajn mis-sisa li nġabret mid-dwana u anki it-taxxa ta' dħul. Fil-fatt fid-dwana nġabru 4.2 miljun euro iżjed fil-waqt li f'kuntest li aktar nies qed jaħdmu mit-taxxa ta' dħul nġabru qrib 3 miljun euro iżjed. L-ispiża rikorrenti wkoll żdiedet bi ftit aktar minn 62 miljun euro u laħqet is-713 miljun euro u 500,000 euro. Din iż-żieda kienet riżultat ukoll ta' diversi programmi u inizjattivi laħħa l-Gvern. Fil-fatt din in-nefqa kienet tammont għal kważi 34 miljun euro. L-ispiża kapitali tal-Gvern żdiedet ukoll filwaqt li l-interessi fuq id-dejn pubbliku naqsu b'6 miljuni meta mqabbel ma' frar tas-sena l-oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.